Hello, kif aħna dawn huma l-infrastructure news ta' din il-ġimgħa. Ija, illum ħan nitkellmu dwar triq it-turisti Buġibba. U miegħi se naraw fiex huma l-iskali ta' Marsa Xlokk. Infrastructure Malta lestet il-bini mill-ġdid ta' parti minn triq it-turisti. Mix-xatt tal-Qawra saħdin il-venda tal-karozzi tal-linja f'Buġibba. Din it-triq ta' madwar kilometri u nofs hija waħda mill-lista tal-ewwel 120 triq residenzjali li Infrastructure Malta qed tibni mill-ġdid din is-sena. Triq it-turisti tinsab fil-qalba taż-żona turistika ta' San Pawl il-Baħar, fil-Qawra u f'Buġibba. Minn barra li għat triq residenzjali, fija hemm ħafna postijiet ta' komunikazzjoni għat-turisti, ristoranti, dar tal-anzjani u stabilimenti oħra. Din it-triq qed tiġi tranġata biċċa biex tingħalaq mill-inqas jonżu d-diffikultajiet għal dawk li jużawha. Fl-ewwel parti ta' triq Infrastructure Malta qiegħdet pedamenti aktar b'saħħithom. Bidlet servizzi antiki ta' tqassem tal-ilma taħt l-art u rranġat il-bankini. Qabel ma ksiet it-triq b'saffi ta' asfalt ġodda. Issa se jkompli x-xogħol tul il-kumplament ta' triq turisti, saħdin il-kriż tal-Qawra, kif ukoll fit-triq Għawdex li tinfet mal-inħawi tal-venta ta' Buġibba. Triq Għawdex għandha ħsarat estensivi u se jkollha titħaffer fil-fond biex sirula pedamenti tal-konkos ġodda. Se jinbidlu wkoll diversi pajpijiet u cables taħt l-art biex Infrastructure Malta tirranġa triq Għawdex ser ikollha tingħala u għal dastant biex taċċessa l-venda se jkollok tgħaddi minn triq turisti il-parti li tlestit u nkella minn torra oħra fil-viċin. Infrastructure Malta lessit ix-xogħlijiet ta' titjib f'6 mill-10 skali jew kif jgħidulhom l-Ingliż slipways li jużaw is-sajjieda fil-port ta' Marsa Xlokk. Bħalissa għaddej ix-xogħol fuq 2 oħra biex sas-sajf li ġej ikunu lesti kollha, hekk kif miftiem mas-sajjieda stess. Uħud mill-iskali kellhom bżonn jibnew mill-ġdid għax kienu fi stat ħażin, oħrajn kellhom ir-rampi għoljin iktar minn wiċċ l-ilma u għalhekk riedu jitbaxxew. Il-mollijiet madwar l-iskali qed jinżammu magħluqin waqt ix-xogħol sabiex ma jkunx hemm periklu għal eluf ta' Maltin u turisti li jiġu jżuru x-xatt ta' Marsa Xlokk. Jekk tgħaddu miħdejhom żommu l-bogħod minn fejn hemm ix-xogħol għaddej. Dan il-proġett huwa konfinanzjat permezz tal-Fond Ewropew għall-Affarijiet Marittimi u Sajt EMFF tal-Unjoni Ewropea. Dawn kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Like u subscribe fuq Infrastructure Malta. Saħħa!